Ninselmilkom jiena Karl Xkembri nilqakom għat-tieni episodju tal-podcast Antenni Suspettużi poddati mal-awturi ta' żmienna miġġub lilkom minn PEN Malta, l-organizzazzjoni tal-kittiba, ġurnalisti, pubblikaturi, artisti u attivisti favur il-libertà tal-kelma. Il-mistieden tal-lum huwa awtur ġdid inqas minn senilu kellu l-ewwel romanz tiegħu ippubblikat, romanz fil-fema tiegħi impeccabbli jismu Sajf. L-awtur Ryan Falzon. Merħba Ryan. Grazzi lilek Karl tal-istedina. Grazzi lilek tal-qajt l-istedina. Ejja nibdew minn fejn ninsabu għax nħobbu nibdew dan il-podcast. Jiena ninsab Nairobi, il-Kenja fej ngħix u naħdem u nqatti ħafna mill-ħin tiegħi. Inti fejn tinsab? So jiena qiegħed l-istudju tiegħi Zuriq fejn inqatta ħafna ħin hawnhekk kemm bħala kitba kemm ovvjament bħala pittura ma nistgħu ngħidu li huwa l-bejta tiegħi. Il-bejta tiegħek ifakkarni ftit fil-garaxx tal-protagonist tal-romanz tiegħek ukoll. Naħseb hemm ċerta somiljanzi bejn. Xi ftit iwa kif ħafna nies jaqfu li jien ukoll fuq livell personali jindilettant tal-karozzi. Ġifieri hemm rabta mal-protagonist. Imma disclaimer kbir u ovvjament għax dejjem kelli ħafna nies li għamlu ħafna guesswork u quizzes ta' imma dak imminti jekk tagħmel imminti tipo nemmen li kulħadd xi ftit jikteb fuq l-iktar ħaġa li hu familjari magħha, speċjalment fl-ewwel romanz jew kitbiet jew poeżiji u dak u dejjem inti dejjem l-individwu jkun għaf iktar li hu nnifsu. Li huwa sinjal ħelti ħafna fl-opinjoni tiegħi. Jien ma kont se nsaqsik dik il-mistoqsija, qabel xejn għax lilek nafuk bħala artist iktar milli bħala awtur jew bħala mechanic li jaħdem u jċekkċek fuq il-BMW. Il-kelma hija ċekkċek dik il-kelma. Ċekkċek, però lilek nafuk bħala artist li ipitter pitturi jgħidu, kuluri jgħidu, għandek ċerta anarkija artistika u inti diġà qed f'intervisti oħra li din kienet ix-xewqa tiegħek li tikteb ktieb, li tippubblika ktieb. X'ġalek tikteb? Għaliex kellek din ix-xewqa? Mela, jiena kont attendejt sessjoni ta' taħżiż fit-2012 li kien konkors ta' kitba żgħażagħ organizzat mill-Aġenzija Żgħażagħ u l-Fondazzjoni Hawl. U jisu minn 2012-13 sa 17 kont nikteb ftit l-emmula u ma il-focus kien dejjem l-arti viżiva kienu kollox kien żmien fejn ovvjament kont nirranka fil-viżiv, ħafna wirijiet, eċetera, eċetera. Riċentament sibt traċċi ta' Sajf li morru lura għal 2017. Ġifieri jiena illi minn 2017-2018 dejjem noħlom qed nifformula Sajf. Jiena m'iniex wieħed li nikteb disciplina, m'iniex wieħed li nikteb ħafna, hija kwistjoni ta' ħin, ġifieri kieku ma mpinġix, eċetera. Hemm għandha ħafna iktar pubblikazzjonijiet nimmaġina, imma ma nistax ngħid li nikteb disciplina, nikteb meta jkolli aptit. U dik nemmen li tini. Li hija ħaġa pjuttost inkredibbli meta għandek ktieb imdaqqas romanz ta' 300 paġna u qed tgħid li m'intix disciplinat, ġifieri wieħed jassumi li trid ċerta disciplina biex tispiċċa romanz bħal dak. Iva, ċertu teknika u ċertu disciplina importanti, imma meta ngħidu disciplina ġifieri mhux ħanejt jiena ħanikteb kuljum u ħanagħmelek u nagħmelek. Jiena nikteb l-aptit. So, ġifieri ovvjament Sajf fis-sena stramba ta' 2020 tajtu spinta tajba. Kien hemm ammont ta' ħin, kien hemm il-lussu ta' jekk titgħamel lejl imqajjem u torqod mal-ġurnata, ġifieri hemmhekk baqa' jaqgħad, jiena dejjem rid lil Glenn Kallejja bħala l-editur tiegħi, at all costs, u mbagħad bażikament. Għaliex dak? Għaliex rid lil Glenn editur u d-dar ta' pubblikazzjonijiet tiegħu? L-ewwel nett naħseb illi l-ewwel nett hemm relazzjoni personali bejni u bejn Glenn li tmur lura snin twal, mal-Katru Gilbert li jiġi fuq. Jiena mill-ftit edituri lokali li nara, jiena dem taf kif hija kważi intuizzjoni li nemmen li kien Glenn li jista' jagħmel ġustizzja
għal-kitba tiegħi u jiena nikteb mod frivolu ħafna mod miftuħ mentri Glenn huwa letteralment pjuttost iswed jew abjad, allura naħseb kien bilanċ tajjeb ħafna ħafna ħafna. U jekk kien hemm l-opportunità li naħdem ma' pubblikatur indipendenti, jiena dejjem nemmen fl-indipendenza, fl-awtonomità. Fl-awtonomija, sorry. Li kol xi ħaġa li ġejja mid-dinja tal-punk li jien ġej minnha bħalma ħafna jafu fejn idealment ikollok record label indipendenti li taħdem magħha li tsapportja li jkun hemm relazzjoni bejn tal-każ l-editur u l-kittieb bħala kittieb ukoll rid tammont ta' libertà dwar x'ngħid x'nikteb mingħajr wisq intħil għax jiena ma naħdemx tajjeb l-intħil. L-ispirtu anarkiku jew l-ispirtu liberu mhux l-anarkija li tmur toqgħod kisser l-stages u tisprenja tal-bot minn hekk. Dik hija xi ħaġa li tagħmel bħala jew li toħlom biha ta' teenager imma li tkun hemm ċertu libertà biex taħdem. Ħaġa li tolqotni kumment pjuttost frivolu, imma ovvjament dan huwa parti mill-kullana ta' kodba kallejja. U għalhekk il-qoxra hija l-istess bħal l-qoxrit l-oħra kollha li qegħdin jiġu pubblikati f'din il-kullana. Li tolqotni hu li of all people inti li tibbrilla bil-kuluri għandek l-iktar qoxra monoton li seta' jkollok għal dan ir-rumanz. Hemmhekk rastni għax naħseb qegħdin nitkellmu fuq l-unika kompromess li jien għamilt ma' Glenn li kien il-qoxra. Jiena xtaqt Battek iġifieri. Bullseye. Jiena xtaqt li jkun neon green jew roża jgħajjat li taf kif kważi weġġek tara fuq xkaffa. U idealment ukoll jew b'xi embossing jew b'xi disin, imma kien parti mill-kullana kif qed jiena rrid naħdem ma' Glenn allura ċertu kompromessi dejjem ridu jsiru. Nitlu ftit fil-font ta' dan ir-romanz li jiena impressjonani ħafna. Għandna karattru mingħajr isem li huwa l-lim tal-fiżika, iħobb il-karozzi, kif għedna jinnavika fil-garax, infatwat fuq tfajla jisimha Sara, u huwa fil-kuntest ta' dawk it-3 xhur qalila tas-sajf, nimmaġina bejn Lulju u Awwissu, bidu ta' Settembru, qabel tarġa' tibda l-iskola, li kull min hu Malti u jgħix Malta jgħaddi minnha bħala żagħżugħa, bħala single, bħala issa ġenerazzjoni wkoll li qiegħda tiddejtja bil-apps u bil-Tinder. Però hemm element krudili, joħroġ l-element krudili ta' dan l-istaġun narah jien. Hemm element eżistenzjali, hemm element ta' miet li qatt ma jseħħu, anke ta' vojt. Qed naraw il-dan il-karattru li qed ifittex l-imħabba, l-aċċettazzjoni, qed ifittex anke thrill, imma qiegħed dejjem qisu jixtieq xi ħaġa oħra li ma tasalx u jispiċċa s-sajf u rġajna lura fir-rutina lil hinn mis-sajf isu. Ma nafx hekk għamilt ġustizzja qed nipprova niġbor ir-romanz tiegħek f'paragrafu wieħed, imma x'ġalek tiffoka fuq dan, fuq tema tant universali li nkitbet qabel dwarha wkoll, però inti tiġi bil-viżjoni u t-teknika tiegħek li ttieħ bixra ġdida. Fil-fatt naqbel miegħek li jiena trattajt tema universali u tema li kitbet fuqha. Jiena s-sajf Malta, again, insibu bħala kważi a permanent state of vacation illi dejjem qegħdin ngħixu taħt din is-swad din il-frosta tas-sħana qalila. U s-sajf iġib miegħu attivitajiet u perspettivi partikolarissimi fl-opinjoni tiegħi. U f'dal każ jiena rrid li nirrifletti il-ħruxija tas-sajf u ma' ċertu elementi fil-ħajja ta' dan il-narratur, għas ngħidu protagonist, ngħidu narratur. Imma wkoll again huwa qed iservi bħala mera ta' ġenerazzjoni millenjali single qiegħda tikber illi kibret Malta ta' disejnijiet, Malta Katolika,
forsi iktar ngħidlek naħseb il-ġlieda tal-ġenerazzjoni tiegħi kienet kontra r-reliġjon. Maħna ma niftakrux l-inkut politiku tat-tmeninijiet ġifieri għalina dak huwa għalien. U m'hemm l-ebda sforz biex mod oġġettiv vera nitalmu x'ġi ftit snin jew xhur qabel ma twelidna aħna jew meta konna nagħtu femin sar. Allura għandek dil-ġenerazzjoni li qiegħda tinnaviga il-fatt li m'hemm xejn ħażin li tkun single ta' 28, 30, 35, imma fl-istess ħin x'ħan għamlu? Ma nistgħux inħarsu lej il-ġenituri tagħna li kellhom it-tfal ta' 30 u setjaw nexxilhom jixxu dar u ħadmu u stinkaw u waslu. Imma aħna qegħdin hawnhekk nnavigaw f'dan il-pajjiż li għad għandu traċċi ta' minn fejn ġejja, għandu traċċi ta' perspettivi postkoloniali, ukoll l-element reliġjuż konservattiv għadu hemmhekk u kważi għalkemm fiċ-ċokor imma nħoss li qed jiħrax kważi minn għadu konservattiv qed jipprova jikxef snienu biex ma nitilfux l-identità u Malta li nafu, eċetera, ġifieri ovvjament hemm ċertu ribelli, ċertu reżistenza kontra progress naturali bit-tajjeb u l-ħażin tiegħu. U naħseb that's the bigger picture of Saif biex niftehmu. Imma għen Saif mhuwiex qed ikun, mhux qed jipprova jkun, mhux qed jgħaddi kummenti soċjali ma dejjem huma suġġettivi u dejjem huma tru n-narratur. Li forsi jista' Iva, ngħidlek. Kompli, skużani. Illi jista' jkun li f'xi punti jinqara bħala superfiċjali. Assolutament ma naqbilx li huwa superfiċjali, però naħseb punt li interessan li semmejt inti u li inti titrattaħ ħafna fl-arti tiegħek għandek mod kif kważi titnejjek bil-karattru Malti, bil-reliġjożità, jew tesaġeraħ b'kuluri jgħidu li toħorġu naħseb ta' kemm huwa assurd. Dik ma narawix f'dan il-romanz, il-film ma narawx inti semmejt il-konservatizmu, hemm il-ġlieda mar-reliġjon qisu, però m'hemmx ma narawix f'dan il-romanz il-karattru biex ma nsejħulux protagonist qed jgħix ħajtu mingħajr dilemmi morali. Iktar qed narajjen is-sens tal-vojt li qed iħoss li minkejja li jista' jagħmel dak kollu jista' jmur partying, jista' jorqod ma' nisa differenti, xorta hemm dak l-element tal-vojt li jisu huwa nkapsulat fis-sajf innifsu. Ekku, u naħseb dik il-maġija li s-sajf Malti joffri dal-isfond. Is-sajf Malti jisu droga kważi fej inti għandek rush u mbagħad għandek calm down. Qegħdin nagħmlu daċ-ċirku vizzjuż speċ ta' li hija trattata ħafna f'sajf ser għandek ħafna tluħ nżud. U naħseb il-ħaġa l-iktar fantastika dwar ir-realtà tagħna daqsxejn li l-innu ukoll mir-romanz hija li qed ngħixu f'dinji paralleli li jekk koeżistu tant faċilment, ġifieri għandek il-festa tar-raħal u l-banda u tfal jitfaw il-karti u fl-istess ħin għandek debauchery totali ta' nies jieħdu l-kokaina kullimkien, għandek żgħażagħ li qegħdin jgħixu promiskwità normali li tara f'pajjiżi normali oħra, imma li daw qegħdin huma laqas huma juxtaposed, kważi qed jgħixu bib ma' bib, kultant timxi minn waħda l-oħra. Imma hija parti mir-realtà sħiħa tagħna Maltija, ma nafx ix skizofrenika, ma nafx x'inhi l-aqwa kelma. Jiena nemmen li aħna dejjem għexna bid-dualità, aħna ġifieri id-dualità hija xi ħaġa li nittratta l-ħin kollu fil-pitturi tiegħi. Jekk taqbad kull pittura l għandi dejjem hemm ġiex livelli. U dan nemmen li ġej bil-reliġjon ingrained fina li speċ ta' aħna nafu li qegħdin hawn nisfel imma fuq hemm xi ħadd jarana, jara kolazzjoni tagħna, allura aħna drajna ngħixu tawwut hemm fuq. Bħalma ovvjament dik tiġi riflessa fuq x'qed jiġri issa waqt li qed nitkellem miegħek kien għandi l-mobile ma' ġenbi naf li għandi l-messaġġi tieħlin hemm dinja paralleli virtwali li forsi ħafna iktar eċitanti milli jiena nitkellem miegħek, allura moħħi huwa dejjem huwa jerjad biex qed jiġri hawn x'qed jiġri hemm, eċetera, eċetera. Imma kif qed inti u din hija Malta li qed ngħixu fiha issa fej
paralleli li nis qegħdin jgħixu qed iħossuhom komdi u l-intħil huwa jew l-interazzjoni hija minima ħafna. Li nemmen li huwa progress kbir ma li dak il-ħafna li wkoll kumment fil-kuntest ta' anka l-letteratura Maltija dan għalija jagħmel l-karattru tiegħek li għadna ma nafu mhux ħankunu nafu ismu u allura ma nistax ċerta x'in il-kelma. Isu ilma jagħtaw u mhux hawn ma nistax ninkapsulah f'isem li ċertament kienet l-intenzjoni tiegħek. Imma l-emanċipazzjoni ta' dan it-tali hija fil-fema tiegħi illi ma jmurx tru dik il-fażi juża tal-antieroj li qed jiġġieled u qed jiġġieled kontra xejn. Naħseb qed jiġġieled miegħu innifsu għal dak li ħajamlu kuntent, li ħajamlu sodisfatt eventwalment, li ħajtih ħajja worth living. Nimmaġina dik hija dak huwa s-sabiħ ta' dan ir-raġel. Ekku, il-karattru huwa mimli dilemmi, il-karattru ma jafx jrid, totalment ma jafx jrid. Jiġifieri da jeżisti u jgħaddi dal-perjodu ta' sajf illi daqqajritek, jiġifieri dan huwa indeċiż għall-aħħar. Illi jeri. Indeċiż imma konfidenti. Jaff fi xinu tajjeb, jaff li jifhem fil-karozzi, jaff li uħab l-ambjent, allura għandu dik il-kuxjenza, però ma jafx eżatt konfidenti. Il-famuża linja mid-diska ta' Sex Pistols hija I don't know what I want, but I know how to get it. U naħseb dika tmur ħafna mal-protagonist. Bal-karattru, skużani, bal-karattru. Ġifieri naħseb li kif dejra ngħidu iżjed qabel tfixkilt, skużani. Tfixkilt. Mela. Ma ġara xejn. X'kienet tfakkarni x'kienet il-mistoqsija tiegħek? Li dan huwa bniedem konfidenti, però ma jafx eżatt xi jrid, fl-istess ħin qiegħed mhuwiex qed jitqabad qisu fil-kruċjata tradizzjonali tal-letteratura kontra. Li rid ngħid li ma kien l-ebda interess tiegħi li nikteb romanz ieħor bil-Malti fuq antieroj jew xi ħadd li għandu rite of passage kważi li da telaq mill-villaġġ u mar il-belt u ġielet kontra l-eruq tal-villaġġ tiegħu. Blebda mod. Naħseb għandna biżżejjed minn dawk, plas li naħseb hija veduta. Nirringrazzjak li m'għamilx hekk fil-fatt. Naħseb hija veduta antikwatissima. Llum il-ġurnata kulħadd hu eroj u antieroj fl-istess ħin. Huwa eroj meta jtilla post u antieroj nofsija wara meta ma jġib likes. That's it. Jo jmur ħassar il-post għaliex li ma ġabx likes u mhux qed jinħabb biżżejjed eżatt. Waħda mill-ġemmi f'dan ir-romanz fil-fema tiegħi huwa kif tuża l-listi. Inti żviluppajt din it-teknika sempliċi imma titfalna daw il-listi li qed nidħlu f'moħħ il-karattru fej jitfa' affarijiet li qed jaħseb dwarhom huwa qisu vers liberu, ħafna drabi għandek tqabbiliet li huma pjuttost improbabbli li issa nisimgħu uħud minnhom ukoll. Però din l-użu tal-lista hija ġenjali. Dik kienet xi ħaġa li kont taf mill-bidu intu tikteb dan ir-romanz jew ġiet intu tiktbu. Il-listi ġew jienu nikteb. Again bħal m'għandix interess li ngħid bl-antieroj u bil-dana. Ma jiena nsib ukoll ovvjament qed jaqbad l-speed tar-romanz, ġifieri r-romanz huwa ġirja waħda fis-sajf, karozza magda kbira, rispett lejn regoli, u jiena rrid li naqbad dik l-aġitazzjoni u dik it-trill, dik ir-rax fil-kitba kif qed nikteb, allura m'hemmx interess li noħodha bil-mod u ngħid għax kien tielek taraġ u qatt iżomm mal-puġġaman u mbagħad kien ħajiżlhom, jiena ħanejdlek qabad il-puġġaman u f'daqqa waħda sapruħu fil-kamra tas-sodda u f'daqqa waħda jsipruħu bla ħwejjeġ. U naħseb il-listi kienu jgħinu biex iżommu dan il-proċess għaddej. U again l-għaġla jien nemmen is-sajf Malti għalkemm jitilqek ma fl-istess ħin
moħħok jaġġel fis-sajf Malta taħt isħana. Jien għall-inqas jien insib moħħi jiġri invażat, barra minn hekk tant kemm għandek attivitajiet u tant kemm għandek events li qed jiġru illi tispiċċa tmur 3 events f'lejl wieħed jew tibda dilemmi kbar ta' fejn ħammur. Illi insibu interessanti wkoll forsi nieħu spunt fuqha illi mingħajr wisq ta' trombi sajf huwa bbażat fit-2019. Il-ktieb jaqbad is-sajf Malti ta' 2019 illi fl-opinjoni tiegħi kien sajf partikolarissimu l-ewwel nett minħabba l-fatt illi llum il-ġurnata nħarsu 4 snin wara kien ġiġa qegħdin naraw eskalazzjoni tal-lifestyle li qegħdin ngħixu. U wkoll kien l-aħħar sajf ta' qabel pandemija. Ġifieri mistoqsija eterna tiegħi hija aħna nistgħu ngawtu sajf bħalma gawdejna fit-2019 jew inkella għandna l-baggage tal-pandemija li ma nistgħux neħilsu li subkonxjament qiegħed hemm u ma nistgħux neħilsu minnu. U xitlifna mit-2019 law? Jien naħseb aħna ħanna ġokku, aħna nafu li til-ħajja ta' libertinaċċu, til-ħajja ta' gawdija, ta' hedonizmu li qegħdin ngħixu din tista' tispiċċa f'ġimgħa minħabba fattur estern li m'għandna l-ebda kontroll fuqu u again aħna drajna b'ammont kbir ta' kontroll il min jinkellem, il min ma nkellemx, il min niblokkja, il min nevita. Mhix personalità nuri on li jekk jiena ma jiena ħadd fid-dinja reali u faċli jiena nista' nikkontrolla minn jien billi noħloq persona, noħloq blog, noħloq YouTube channel, nagħmel il-memes, li għandi ħafna iktar estensjoni tiegħi nnifsi ta' x'nista' nkun u dak li kontroll fuq jiena x'rid duri. Mentri jekk inti għandek fattur estern bħalma kien f'dal-każ marbut mas-saħħa jew inkella bħalma ġara fl-Ukranja. Da tista' tgħid illi millum għal għada il-ħajja li nafu tista' tisparixxi. Allura dik qiegħda dejjem at the back of our mind jew inkella għaddejni jew qisu qatt ma ġara xejn. Jien qed nissuspetta illi ma tantx tallimna minna x'isu arġajna qed nippruvaw ndawru r-rota kif kienet qed iddur qabel bil-problemi kollha tagħha anke tan-nuqqas ta' sostenibilità, tan-nuqqas ta' kontabilità fil-deċiżjonijiet anke politiċi li qed jittieħdu fil-mudell ekonomiku li qed timxi Malta fih u l-bqija tal-impatt kulturali fuq is-soċjetà. Ekku, kważi qed insabtu saqajna, forsi m'għadix daqshekk moda diska, imma ser nagħmlu l-istess events li konna nagħmlu qabel imma aħna tlifna sentejn mela bigger and better. Ekku, illum kont għadni kif qed naqra fuq il-ġurnali kien hemm fost l-oħrajn Filip Fenek qed jgħid li fit-turiżmu rġajna morna għall-2019, għall-livelli tal-2019. Ġifieri kulħadd kuntent, ma tantx jidher għaliex il-problemi kollha li qed iqumu bis-sovrappopolazzjoni, fuq l-infrastruttura u anke clash kif semmajt inti qabel konservattiv ta' min qed iħoss issa qed jippanikja li ħanitilfu kollox u min qed jippanikja li jekk ma nagħmlux hekk nitilfu kollox xorta. Hija naħseb qed niġbru ftit l-essenza ta' x'inhi Malta. Semmejt minut ilu inti l-events li jimlulek is-sajf li ġaluk tmur minn naħa l-oħra u probabbli ġaluk tħossok ukoll iżjed importanti qed tiġri. Rajt illi inti kont fil-Festival tal-Letteratura fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura organizzat mill-Inizjament. Inti rajt hemmhekk fil-palk rajt silta mill Kif kienet din l-esperjenza? Għax din hija pjuttost esperjenza ġdida għalik li qed taqra ilek tagħmilha mis-sena li għaddiet mindu nidejt il-ktieb, però li tippreżenta ruħek bħala awtur mhux biss bħala l-artist li Peter għandek udjenza, x'inhi l-esperjenza tiegħek, x'inhu l-feedback li qed tieħu? Il-feedback huwa kolli ngħid tajjeb ħafna.
Hemm crossover ta' udjenzi, speċjalment mill-viżiv għal-letteratura li ovvjament jiena dejjem xettiku ħafna fuq l-idea tal-preaching to the converted u li tagħmel wirja u tkun isa parti tal-proċett ta' jiġuk dem l-istess nies jieħdu ta' tzambi, tagħmel reading u jiġuk l-istess ruħ devotissimi għal kull avveniment letterarju, imma dejjem isek iddur fl-istess xrik, dejjem teżaq fl-ilma. Again, jekk marrit blebda punt immur fuq l-ispunta, għax Malta żgħar, għax jiena li dak argumenti li totalment ma jaħdemx u argument fażul mhuwiex kwistjoni ta' xaħna żgħar. Imma insiba rewarding ħafna illi naqra u nixċerja il-kidba tiegħi f'dawn it-tip ta' events. U again, nemmen illi mhux għax sajf, imma sajf għandu vuċi unika li kultant tkun importanti f'dawn it-tip ta' avvenimenti fej jista' jkun li jkun hemm tendenzi li naqgħu fuq ħafna poeżiji relatata ma' emozzjonijiet u immaġini riċiklata u li tinkwitani wkoll li ġejja minn udjenzi relattivament żgħar li m'hemmx irridu nisfrundaw il-bibien u l-forom li nafu. Dejjem naqa' bittersweet l-emozzjoni. Interessanti dal-punt, għedna qabel li l-figura tal-antieroj thankfully tfinnija u jisu ħatmadu għal-grazzja tal-la ħatmadu jikteb dwaru, jew naqas ħa. Però xorta qed tħoss l-element forsi emottiv li qed joħroġ f'dawn l-jieli ta' speċjalment qari ta' poeżija li tħoss li isek inti għandek tikkontrarjah b'xi mod. Jiena kemm fil-pittura u kemm fil-kitba dejjem nemmen illi jekk li qed tikteb u tagħmel m'hemmx relevanza jew irbit ma' żmien u mal-post li qed tgħix fih, jien personalment insiba problematika. Jista' jkun hija perspettiva personali, ġifieri m'hemm xejn illi wieħed joqgħod jikteb kemm tħossu ħażin, eċetera, eċetera. Imma jiena għalija mbagħad insaqsi l-validità ta' dan u speċjalment meta huma emozzjonijiet u meta huma stati mentali jew nuqqas ta' mħabba li xbajna nisimgħu fuqhom, taf kif kulħadd jgħaddi minnhom. Ġifieri jiena naħseb li hemm ħafna iktar fejn nisfidaw u naqraw x'inhu jiġri madwarna in terms ta' lingwa u x'jista' jsir u x'jista' joħroġ. Again, anke mhux qed nitkellem biex sempliċement fuq il-qari imma anke fuq il-pubblikazzjonijiet. Inti jkun hemm ammont ta' pubblikazzjonijiet li jkunu ftit ħajt madwarhom interessanti u mbagħad tibda taqra u tgħid nisma' dar riċiklaġġ. Infakkar li semmija li l-ktieb tiegħek l-ewwel romanz li qatt ktibt diġà jinsab fost il-finalisti tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, il-Premju Letterarju li jingħata kull sena. U inti qed ħabbata ma' Alfred Sant, Paul P. Borge, Loren Vella, Marta, naħseb apparti tiegħek hija l-iktar ktieb interessanti anke minn dak li rajna dwaru u l-impatt li jagħmel, u hemm oħra Helen Borge. Kif qed tħossok li tinsab finalist? Tagħmel xi differenza għalik jew hemm xi aspettattiva? Nikdeb jekk ngħid li ma ħossniex gburi. Issa jiena minix it-tip li jagħmlu bija tal-ħafna premijiet u tal-ħafna awards u tal-ħafna xinxilli, onestament minix. Imma u nerġa' mmurlek lura naħseb għall-ewwel mistoqsija li saqsejtni illi qed li inti f'intervisti oħra jiena qed li dejjem xtaq nikteb flok il-PG. U naħseb il-fatt li bla mandur mal-lewża ngħidlek li jiena gburi naħseb torbot ukoll mal-fatt li dejjem kienet xewqa tiegħi. Jien naħseb bħala tifel kont ħafna iktar espost lejn letteratura milli lejn l-arti visiva. Bħal naħseb ammont ta' nies ta' monsew ta' nies jistgħu jgħidu l-istess. Allura iżda Old Flames Never Die, bucket lists dejjem jibqgħu. Ma allura l-fatt li jiena b'dal-ktieb u kif għedlek li jien nikteb meta jkolli aptit u daqiet fil-lista, naħseb jagħtini ċertu sodisfazzjon. U kif qed tħossok fil-konfront mal-awturi l-oħra li huma finalisti?
Ma nħoss konfront dirett. L-ewwel nett naħseb l-erba' kitbiet l-oħra huma dinjiet oħra. Jiġifieri ma tgħidx innafhem 5 sajf. Li tgħid ġlieda boxing tajba u kulħadd l-istess livell. Ġifieri ma ngħidlek pjuttost neutrali. Kif qed inti ovvjament jiena nemmen il-ktieb ieħor li din is-sena kien ta' impatt u kien bżonn już fil-letteratura Maltija kien Marta Marta. Naqblu. U nawguralkom it-tnejn li intom ġiex kodba kbar. Morru lura l-listi għaliex ħallejna jaftit fil-parking lot. Waħda minn tal-aħħar tfakkarni ħafna fil-lista ta' Renton fit Trainspotting. U l-lista tiegħu meta jgħidilna Choose Life. Għandu vers wara ieħor Choose Life. Taqrajilna? Bil-qalb kollha. Xi darba f'ħajtek irid ikollok kollezzjoni ta' kaktus fil-gallerija. Xi darba f'ħajtek trid tibni mudell ta' ferrovija. Xi darba f'ħajtek trid issir dilettant tas-sajd. Xi darba f'ħajtek trid tagħmel perjodu tiddandan u tmur teatru bil-kappell u libsantiera. Xi darba f'ħajtek trid tixxi dgħajsa u tużagħha darbtejn kollox. Xi darba f'ħajtek trid tagħmel sena titla' għawdex kull weekend. Xi darba f'ħajtek trid tkun dilettant tal-asafar għax aħjar delizzju milli vizzju. Xi darba f'ħajtek trid issir dilettant tal-għana spiritu pront. Xi darba f'ħajtek trid tiġġib ruħek ta' nittien. Xi darba f'ħajtek trid tammetti li kont kompletament żbaljat fuq xi ħaġa. Xi darba f'ħajtek trid tastieni milli tivvota. Xi darba f'ħajtek trid tidħol f'basla u ddum xhur biex toħroġ minnha. Xi darba f'ħajtek irid ikollok xogħol li ma tagħmel xejn fih. Xi darba f'ħajtek irid ikollok ħbieb ħżiena. Xi darba f'ħajtek tiġi l-bżonn ta' psikologu. Xi darba f'ħajtek trid tagħmel perjodu tiekol ħaxix biss. Xi darba f'ħajtek trid tmur taqra l-pala ta' jdejk għand is-saħħara. Xi darba f'ħajtek trid tifhem li l-iżball jgħidulhom żbalji għax nagħmluhom biżball. Xi darba f'ħajtek trid taqgħad tim għal-logħba 5 darba f'ġimgħa. Xi darba f'ħajtek trid tarma s-sound fil-karozza. Xi darba trid tirrexxa fuq park. Xi darba f'ħajtek trid tara Clockwork Orange. Xi darba f'ħajtek trid tiffissa fuq tfajla ma tafx xi trid. Kienet il-famuża lista. Bellezza. Bellezza, għalija tiġbor il-kontradizzjonijiet li kollha kemm aħna rridu ngħaddu minnhom, imma fiha għalija subtext, ma nafx jekk kienx intenzjonata tiegħek, hemm l-element li wieħed jaħfer lilu nnifsu wkoll. Ġifieri xi darba ħajkollok tagħmel din biex issaqqaf wiċċek, xi darba tgħid gidba, xi darba trid taqannejk, imma dik hija parti mill-ħajja. Ekku. U f'kuntrast mal-bqija il-karattru pjuttost taħraġ fuq nnifsu, pjuttost jgħid jiena rritek. Allura f'din il-lista li tinsab lejn l-aħħar tal-ktieb qegħdin naraw forsi ftit mumenti ta' realizzazzjoni illi ovvjament jiżdiedu jikkonkludu l-ktieb u mbagħad. Għax il-ktieb ovvjament m'għandux konklużjoni, però din hija naħseb parti mill-proċess ta' li wieħed jaċċetta li dik hija s-sitwazzjoni u li m'għandux jifflaġella ruħu ħabba fiha. Jiena nemmen il-ktieb li qed idur fiċ-ċriki jew itteħ konklużjoni twaħxek li toqtol iċ-ċriki kollha jew inkella tieni ċirku ieħor u tinkorpora l-qarrej fih. Li fakkarni, għax kien hemm min qabbel il-ktieb tiegħek ma' il-ktieb ta' Giuseppe Stanjo Imbit ta' kuljum. Jiena assolutament ma naqbilx, preċiżament ħabba dan il-punt, għaliex naħseb huwa matur biżżejjed li m'hemmx riżoluzzjoni din hija l-ħajja li mhux se tispiċċa billi wieħed jaqbes bil-karozza għal ġo xmara. Il-ħajja hija ċriki, hija il-mit ta' Sisifu fejn inti qed terfa' din il-blata malli tasal fil-quċċata tarġa' taqa' u tarġa' dak l-eżistenzjaliżmu li qed nara fir-romanz tiegħek li naħseb jagħmlu a notch above Imbit ta' kuljum, frankament. Ekku, le, huwa jien nemmen li huwa eżistenzjaliżmu mediterranju taħt xemx tikri. Dak huwa l-sajf bħala l-ktieb.
Li ma huma l-awturi li tħoss l-iktar li jinfluenzawk? Ok. Jien naħseb illi awturi li nibqa' nirritorna għalih man narrativa tiegħu li jikteb kompletament differenti huwa J.G. Ballard, illi kien jikteb tgħid science fiction. Jew dystopian ħafna, li jiena dystopja dejjaqni. Imma li stilistikament naħseb nibqa' dejjem nirritorna għal Ballard. Kif semmejt inti wkoll Irvine Welsh, illum il-ġurnata m'għandix naqra Irvine Welsh għax naħseb frankament sar idejjaqni, sirt insibu repetittiv, imma naħseb fl-iżvilupp tiegħi kien għeni ħafna. Mbagħad klassiki moderni bħal huwa Fight Club, bħal huwa Generation X, jiri naħseb hemmhekk qegħdin. Lokalment ovvjament wieħed bħalma naħseb il-ġenerazzjoni tiegħi hija timbrata, wieħed ovvjament irsemmi l-Emanuel Mifsud, kif semmejt inti l-Sanjo, ġifiri naħseb in a nutshell dawk. U inti din kienet ix-xewqa tiegħek li tikteb ktieb, ikun rikonoxxut, ħareġ, pubblikat. Ġifiri issa li tajt ix-xewqa m'intix ħad tikteb iżjed jew hemm iżjed kodba fil-forn. Hemm xi ħaġa fil-forn. Li imma again qed naħdem fuq Kmini wis biex titkellem dwar. Le għaxxejn. Kellax tali sinjal li l-internet inqata' ftit sekondi. Le, qed naħdem fuq xi ħaġa ġdida li mhijiex jiġifieri qiegħda ngħidu qiegħda midway qabel jiena ngħaddiha lill-editur. Jiġifieri le ħajkonna xi ħaġa oħra. U again fuq jiena għal-inqas f'dal punt nimmaġinani li nibqa' nikteb fuq l-istil u fuq il-binarji ta' sajf. Ġifieri jekk sajf niżel għasel nisperaw li anke x-xogħol jmiss. Looking forward biex naqraw. Mistoqsija forsi pjuttost random imma relevanti ħafna fil-każ tiegħek. Inti tħobb Berlin, tħobb il-belt ta' Berlin, kellek wirjiet hemmhekk u rajt f'xi waħda mill-intervisti tiegħek li tara il-Malta u l-Berlin kważi jirriflettu lil xulxin. Li hija diffiċli biex nifhimha. Tista' tispjegali eżatt x'in ir-rabta tiegħek ma' Berlin u għaliex tara li qisu Malta tista' tkun at home f'Berlin? Imma jien personali li nkun jiena dejjem inħossni tajjeb meta mur Berlin. Ġifieri jiena qed tgħid li m'għandek biljett fejn tixtieq tmur, l-ewwel option hija Berlin, ġifieri jiena mort kemm il-darba. Tgħid li xagħla ma nħoss li again hija belt kolurita ħafna, hija belt libera jekk inti ħriġt bil-piġama ħadd ma ġara xejn, ġieli tkun fuq trejn u tara xi ħadd qed jaqra l-Koran u ma ġenbu raġel li bessejjer parti BDSM u daw salmu xulxin u niżlu u dik hija utopja kważi. Ovvjament jiena dejjem nemmen li hell is where the home is u the grass is always greener on the other side. Ġifieri nġiet tkellem ma' nisma' Berlin u ngħidulhom xi ġmiel u jgħidu li le taf kif nixtieq nitlaq il-belt qiegħda tinbidel u l-ġentrifikazzjoni qed tikollna, ġifieri dejjem inżomm dik il-perspettiva. Qatt ma mxejt għal Berlin b'mod permanenti għal żewġ raġunijiet, għal tliet raġunijiet. One, nemmen li minħabba l-lingwa, u għalkemm għamilt attentati biex nitgħallem il-Ġermaniż ma tantx kont ta' suċċess. It-temp, jiena imbagħad taħt hemm Gris, ġifieri imbagħad u naf li nnifsi li kważi taqbad li depressjoni ħafifa meta jkun imsaħħab għal ammont ta' żmien, ukoll għax meta dejjem għamilt moħħi ngħid ħanitlaq, dejjem ġew affarijiet tajbin Malta jew ġiet wirja jew intqajt ma' xi ħadd fl-ambitu tal-arti viżiva bdejna naħdmu f'proġett, qisu dejjem bqajt inżommni hawnhekk. Rigward li nara l-Malta f'Berlin mhix jiġi f'moħħi dik l-intervista. U bħalissa ukoll ili kemm xejn mamur, plus li Berlin inbidlet ħafna wara l-pandemija. Ġifieri ma naħsebx li nista' nikkummenta mod ġust fuq dak il-parallel. Imma nfittex
l-intervista li kont qed u mbagħad nitkellmu fuqha. Le, aħna jien iktar kont kurjuż fuq kif qed tara kif tista' tqabbel il-Malta ma' Berlin, fil-verità ma tantx tista' tqabbelhom, naħseb jikkumplementaw il-xulxin għal bżonnijiet personali tiegħek li nissimpatizza ħafna magħhom. Dik definitely. L-anonimità li wieħed jeżisti mingħajr ħafna drama li hija l-opposta Malta kważi. Ekku. Ryan, nirringrazzjak ħafna ta' dal-ħin li għattajt magħna, ħadd gost immens nisimak, nawguralek għal-ktieb li għal-premju letterarju, imma iktar importanti li jkompli jimxi, jkompli jinqara, li jkomplu jkellmuk il-qarreja tiegħek dwaru. Grazzi wkoll lis-semmija li seguna ta' kull ġimgħa se jkollna episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Fil-poddata li jmiss se nitkellmu ma' Alex Farrugia, l-awtur li rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-ktieb għall-Glorja tal-Patrija sentejn ilu, imma li ma tħallix jikkontesta għall-Premju Letterarju Ewropew. Se nkellmuh dwar hekk ovvjament dwar il-kodba tiegħu. Ħalluna l-mistoqsijiet, il-kummenti tagħkom fuq it-Twitter, il-Facebook u issa anki il-YouTube ta' Pen Malta biex tissieħbu f'Pen Malta jew tagħtu donazzjoni ibatulna fuq email fuq penmalta@gmail.com u nweġbukom bid-dettalji. Grazzi ħafna, niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.